Isma, se narak Encounter? Intajba grazzi u inti? Ajma kif qed sew, se narak Encounter? Encounter. Encounter, li norganizzaw MCYN. Sewwa. Festival għaż-żgħażagħ u għall-gruppi kollha. Ħajkun hemm camping, workshops, talb, mużika. Ikel ħajkun hemm. Tej mhux ħaħaluk bil-ġuħ ja ħasra. Meta? Mill-ġimgħa 24 ta' Novembru sa 26 ta' Novembru. Naħsibha ħajkol ħallik tax. Taħsibha. Iva, naħsibha. Għadi kif tagħmel. Il-mamma mija. Għajdila. Għetlek l-istessir il-Malta Aviation Museum. Hemm xi link mitflok toqgħod ċempilli. Hemm is-social style ta' Malta Catholic Youth Network jew nkella fil-website mcyn.org/encounter. Buli, issa vera ħallik ta' ċaw. Ġejja, taġa xi semmi l-iktar Encounter. Mela hemm se tkun ukoll. Hemm ħankun. U inti? Jiena Dun Franz Bonnici, niftakar ħafna żmien kont għadni ġuvni meta kont niġi f'din il-kappella laqgħa tal-vokazzjonijiet ta' Dun Viktor Grek u kont ngħid il-Ġesu f'din il-kappella għaliex sejjaħti għall-Qasis. U fija kont inħoss illi Ġesu qiegħed jgħidli għax jiena lilek irrid. Imbagħad dħalt is-seminarju, għamilt minn snin dan post li kien is-seminarju dak iż-żmien u meta qaddist fit-19 ta' Marzu 1972 il-Lis of Merċieqa, Lis of Kirgonzi kien qalli biex jiena nieħu ħsieb il-vokazzjonijiet. L-istess għamel Monsignor Merċieqa meta saru Is-Qof ta' Malta u komplejt dan ix-xogħol għal 31 sena. Imbagħad Lis of Merċieqa batni Ruma biex nieħu ħsieb il-vokazzjonijiet fil-Kurja tal-Papa u hemmhekk dejjem tal-15 sena. Issa bħalissa qiegħed nikteb l-istorja tas-seminarju billi nfittex ħafna dokumentazzjonijiet hawnhekk fil-Kurja u anke wkoll f'Ruma ħalli toħroġ ċara kemm kienet sabiħa din l-istorja tas-seminarju ta' Malta. L-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Illum fil-Knisja qegħdin nagħmlu t-tifkira ta' San Iljun il-Kbir, illi kien Papa fis-sena 440 u ħadem ħafna l-Knisja kemm bit-talim tiegħu u wkoll billi ġab għaqda kbira fil-Knisja kif talab Ġesu li jkunu l-koll ħaġa waħda. U mexxa wkoll il-Konċilju ta' Kalċedonja u wettaq ħafna mit-talim tiegħu sabiex il-Knisja temmen li Ġesu verament sar bniedem għalina biex isalvana. Għalhekk tifkira ta' dana il-Papa aħna wkoll rridu nitolbu maħfra lill-Alla ta' nuqqasijiet tagħna ta' kemm il-darba aħna ma nkunux faqda waħda bejnietna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Ħenna lina Alla li jista' kollox, jaffrinna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla, inti waqqaft il-Knisja tiegħek fuq l-Apostlu li għażilt bħala l-blata sħiħa
u ma tħalli qatt li s-setat tal-infern jelbuha. Għamel li bit-talb tal-Papa San Iljun hija tibqa' sħiħa fil-verità tiegħek u titwettaq dejjem fis-slim. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħixu bisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Eżis, jien żgur minnkom ħuti li intom il-koll mimilja bit-tjieba u bl-erf kollu kapaċi twidbu lil xulxin. Imma jien għamilt il-qalb u ktibtilkom biex nfakkarkom f'xi ħwejjeġ. Dan għamiltu bil-grazzja li tani Alla li nkun Ministru ta' Kristu Ġesu fost il-pagani, ikkonsagrat biex naħdem għall-Evanġelju ta' Alla u nagħmel mill-ġnus offerta mqazza mill-Ispirtu Santu u li toġob lil Alla. Għalhekk jien għandi biex nitkabbar fi Kristu Ġesu fis-servizz tiegħi għal Alla. Ma nissogra nsemmi xejn jekk mhux dak li għamel Kristu permezz tiegħi biex inwassal il-pagani għall-ubbidjenza bil-kelma u bl-emil, bil-qawwa tas-sinjali u l-mirakli, bil-qawwa tal-Ispirtu ta' Alla. Hekk permezz tiegħi jseħħ ix-xandir tal-Evanġelju ta' Kristu minn Ġerusalemm u l-inħawi ta' madwara sa l-Ilirja. Ix-xewqa tiegħi li nxandar l-Evanġelju fejn qatt ma semma Kristu, sabiex ma nkunx bnejt fuq sissien li jkun qiegħed ħadd ieħor. Kif inhu miktub, biex dawk li qatt ma kellhom l-aħbar jaraw u dawk li qatt ma semgħu bih jifhmuh. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lill-Alla. Fajnejn il-ġnus wera l-ġustizzja tiegħu. Flimkien, fajnejn il-ġnus wera l-ġustizzja tiegħu. Għannu lill-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibitlu r-rebħa l-leminija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu. Flimkien, fajnejn il-ġnus wera l-ġustizzja tiegħu. Għarra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Fajnejn il-ġnus wara l-ġustizzja tiegħu. Iftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Flimkien, fajnejn il-ġnus wara l-ġustizzja tiegħu. L-art kollha minn tarf għal ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lil mulej fl-art kollha. Infexxu flena, ifirħu u għannu. Flimkien, fajnejn il-ġnus wara l-ġustizzja tiegħu. Min iżomm il-kelma ta' Ġesu Kristu fihem tassew l-imħabba ta' Alla fil-milja tagħha. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: kien hemm raġel għani li kellu amministratur u li dan xlewh lil sidu li kien qiegħed iberbaqlu ġidu. Għalhekk is-sid sejjaħlu u qallu: dan x'inhu li qiegħed nisma' fuqek? Agħtini kont tal-amministrazzjoni tiegħek, għax ma tistax tibqa' iżjed amministratur tiegħi. L-amministratur bejnu u bejn ruħu qal: issa sejjer nagħmel, da darba sidi se jneħħini mill-amministrazzjoni. Immur nagħżaq, ma niflaħx, nittallab, nistħi. Nafx nagħmel, ħalli meta nitwarrab minn fuq din l-amministrazzjoni insib lil ħadd ieħor li l-qani għandu. U wieħed bata l dawk li kellhom jagħtu lil sidu: kemm għandek tagħti lil sidi? Staqsa lill-ewwel wieħed. 100 barmil żejt. Wieġbu dak: oħroġ il-karti tiegħek, qallu l-amministratur, oqgħod bil-qiegħda malajr u ikteb 50. Lill-ieħor staqsih: u int, kemm għandek tagħti?
Mitch Kora qamħ, wieġbu, għallu oħroġ il-karti tiegħek u ikteb 80. U s-sit faħru lil dak l-amministratur ħażin tal-li ħadem brasu għaxu li din id-dinja jimxu bil-aqal aktar minn u li tiddawl ma' min u tal-qata tagħhom. Il-kelma tal-mulej. It-tifir li l Kristu. San Pawl illum jitkellem fuq li ju ħass is-sejħa minn Ġesu illi jippredika l-Vanġelu. Kien hemm l-apostli kollha li Ġesu ħalla warajh li kienu jippredikaw il-Vanġelu, imma jrid jagħmel xi ħaġa differenti minnhom. Għaliex fil-waqt li huma marru għand in-nies u l-popli li huma kienu jafu u mar għand popli oħrajn illi kien għadhom ma marħat għandhom u li laqas ma kienu tal-lingwa ludija, ma kienu Griegi, kienu Romani, jitkellmu bil-Latin u San Pawl ried li f'dawn il-postijiet imurru u jxandel il-Vanġelu. Bħalissa għadna kemm smajna fuq is-sinodu illi jagħmel il-Papa Franġisku. Il-laqa kbira li jagħmel mal-isfijiet illi inġabru madwaru u anke wkoll lajċi illi dawna flimkien tkellmu fuq l-għaqda li hemm bżonn ikun hemm fil-Knisja, għaqda li tissejjaħ komunjoni. U dawna rridu jagħmluha għaliex iridu iwettqu dak il-kliem li qal Ġesu. Min dan id-dinja taraf li intom dixxipli tiegħi, jekk ikun hemm l-imħabba bejnietkom. U l-Papa insista li jkun hemm ħafna għaqda bejn l-isfijiet, il-lajċi u saċerdoti li kienu qegħdin jieħdu sehem fis-sinodu. U tantu hekk illi s-sala fejn intaqgħu dawn in-nies kollha madwar xi 300 għamluhom forma ta' mejda illi madwara jduru dawn in-nies flimkien, pereżempju jkunu 12, u jitkellmu flimkien u jisimgħu wkoll dak li kien qiegħed jingħad minn fuq dawn l-imwejjed flimkien. Imma ried il-Papa li dawn jagħmlu għaqda bejnietom, jisimgħu lil xulxin, jinsew dak li jridu jgħidu huma ħalli jisimgħu tajjeb il-ħaddieħor jitkellem, meta jmissuhom huma jitkellmu wkoll. U permezz ta' hekk il-Papa wera u rrid jagħti xhieda lid-dinja kollha illi fl-għaqda ta' bejnietna toħroġ il-preżenza sabiħa ta' Ġesu. Huwa Ġesu mbagħad illi jxandel il-Vanġelu, Ġesu jgħix fl-għaqda kif qalu stess fejn 2 jew 3 huma miġburin f'ismi hemm inkun jiena f'nofshom. U għalhekk San Pawl jurina kemm hija sabiħa l-għaqda. Aħna wkoll irridu nżommu din l-għaqda fejn qegħdin aħna fil-familja tagħna, fid-dar fejn aħna qegħdin ngħaddu il-komplement tal-ħajja tagħna, kull fejn inkunu anke jekk ikunu 2 minn nies, anke jekk ma nafux il-xulxin, anke jekk nkunu nafu xulxin, nistmaw wieħed il-ieħor, ikun hemm ir-rispett lejn xulxin, ħalli aħna nħoss dik l-għaqda sabiħa illi fiha jkun hemm Ġesu huwa Ġesu mbagħad illi jaraw in-nies mhux tant lilna imma Ġesu li qiegħed fostna. U għalhekk aħna nxandru dan il-Vanġelu. Jum wieħed aħna rridu nagħtu kont kif għamel fil-Vanġelu dak l-amministratur, irid jagħmel kont. Mhux naturalment kif għamelu b'dik il-korruzzjoni li kien qiegħed jagħmel, ħalli jgħaddiha tajjeb, imma s-sit faħru għax ħadem b'moħħu. Jiġifieri rid illi jsib min jilqgħu fid-dar tiegħu. U aħna għandna wkoll insibu dan il-mod kif jilqgħuna l-oħrajn, anki aħna kif nilqgħu lill-oħrajn. Għaliex aħna rridu nagħtu kont ta' dak li għamilna f'din id-dinja, meta naslu quddiem Ġesu jgħidilna ħabbejtu lil xulxin, inti kellek rispett lejn l-oħrajn, jekk forsi nqasthom tlabt maħfra, u aħna dak il-ħin irridu nagħtuh il-kont. Jiġifieri ngħidulu iva, le, insomma, hekk u hekk, imbagħad hu jiġġudika fejn aħna għandna nkunu.
Imma fl-aħħar mill-aħħar aħna fiduċjużi illi l-imħabba talla, l-imħabba ta' Ġesu għalina tiġborna l-kol flimkien faqda waħda miegħu għall-eternità. Issa, din laqta ta' bejnietna aħna nitolbu dawn it-talbit tagħna u mod speċjali f'dak li għandu x'aqsam ma' dak li rajna l-Iskrittura u dak li spjegajtilkom ukoll. U nitolbu l-ewwel nett sabiex il-Papa wara dan is-sinodu li fih laqqa l-Knisja flimkien huwa ikompli u qiegħed jurina li qiegħed ikompli jallimna kif aħna ngħixu dejjem aħjar dan it-talim tal-għaqda u komunjoni bejnietna. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Il-Papa bħalissa wkoll huwa verament milqut minn din it-traċedja kbira li qiegħda ssir fid-dinja u mhux il-bogħod minna ħafna fil-Palestina, fl-Ukrajina. U nitolbu sabiex dak li qed jitlob il-Papa huwa il-paċi u li din il-paċi Alla jagħtina bħala rigal tiegħu għall-umanità. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Nitolbu wkoll għall-familji tagħna sabiex aħna nkunu verament dawk in-nies illi nisimgħu lill-oħrajn, illi naqdu lill-oħrajn u li naħfru lill-oħrajn. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Nitolbu wkoll għall-mejtin tagħna qegħdin fix-xahar ta' Novembru u niftakru f'dawk in-nies illi ħallew din id-dinja u li qegħdin jagħtu l-kont ta' emilhom sabiex Alla ikollu ħnina minnhom u jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Nitolbuk, Mulej, tilqa' dan it-talb tagħna b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tagħna jkun jogħġob lill-Alla il-missier illi jista' kollox. Jilqa' minn idejk il-Mulej sagrifiċċju għat-tifjir il-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u l-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nofrulek, Mulej, dawn id-doni u nitolbuk biex bit-tieba tiegħek iddawwal il-Knisja mqazza ħalli il-meħba tiegħek tikber u tissaħħaħ flimkien u taħt it-tmexxija tiegħek ikollha fuqha ir-rajja li jogħġbu lilek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-Mulej. Niżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddurek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Iljun il-Kbir, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħha fil-erf bit-talim li hu xandar u tilqa' it-talb li għamillek għall-ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-indu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis. Qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet,
imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Għaddis ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija, għaddis għalek nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, nimeta kien se jingħata biex mirrajħibati ħal ħobs rat-inħajr qasam ta' l-disċipli tiegħu qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalġ li ġarat inħajr tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u xarbu minnu l-koll, għax dan huwa il-kanċa ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li xerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrurek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġġa tas-salvazzjoni u nroddurek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Ġewwi Etienu, mal-Presbiteri, mad-Djakni, mar-Reliġjużi u mal-lajċi tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Apostli, mal-Qaddisin kollha. Pasan il-jun il-kbir li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla, mis-silli tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina il-paċi tiegħek biex nkunu ħielsa dejjem id-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw Elena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltina l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, natħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati għas-slim u laqda li inti trid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu tolbok li tqarbina bil-ġisem quddiem tiegħek ma tkunx kuntana tiegħi, iżda ħnina tiegħek kun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu li jneħħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li ma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristi ħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Ħares bislib u lejn il-Knisja tiegħek li inti titmaħħa bl-ikel qaddis, mexxija bid-drieħ qawwi tiegħek biex dejjem iżjed tkun ħilsa u tibqa' sħiħa fir-rabta tagħha miegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikna Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Sant. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Naslu fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Nixtiequ ninfurmawkom li l-Arċidjoċeżi ta' Malta qed tilqa' ordnijiet minn qabel għad-djarju l-ġdid tagħha għas-sena 2024. Id-djarju li huwa bil-Malti jinkludi l-iskrittura u l-qaddis tal-jum, riflessjonijiet u dati tal-festi f'Malta u Għawdex fost l-oħrajn. Biex tordna l-kopja tiegħek, żur knisja.mt/djarju. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Isma, se narak encounter? Intajba grazzi u inti? Ajma kif ta' sew, se narak encounter? Encounter. Encounter, li norganizzaw MCYN. Sewwa. Festival għazzazax u għal-gruppi kollha. Ħajkun hemm camping, workshops, talb, mużika. Ikel ħajkun hemm. Tej mhux ħaħaluk bil-ġuħ ja ħasra. Meta? Mill-ġimgħa 24 ta' Novembru sa 26 ta' Novembru. Naħsibha ħajkun ħallik tax. Taħsibha. Iva, naħsibha. Għadi kif tagħmel. Il-mamma mia. Għajdila. Għetlek l-istess sir il-Malta Aviation Museum. Hemm xi link mitflok toqgħod ċempilli. Hemm is-social stana ta' Malta Catholic Youth Network jew nkella fil-website mcyn.org/encounter. Buli, issa vera ħallik ta' ċaw. Ġejja, taġa xi semmi l-iktar encounter. Mela hemm se tkun ukoll. Hemm ħankun. U inti? B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana, isma tal-tana, erħesenna u għafmana, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima u rinintijomna għalik isma tal-tana, Ġesu twilet għalina u rrit ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, ħarisna minn-nar tal-infern, ħunġena l-ewwa kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek.
Illum huwa il-ġimgħa u nikkontemplaw il-misteri tad-tbatija. L-ewwel meta Ġesu, Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u were l-araq tad-dem. Missierna li inti fis-smawit jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Slimanik amen. Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier u lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Alla tagħna, smata tagħna, eħsenna waqaf magħna. Marija Santissima, uri l-inti jomna li kisma tal-tana, Ġesu twilet għalina rrid ikun ibn tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħek frinna d-nibitna, ħarisna minn-nar tal-infern, funġenna l-ewwel kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. It-tieni misteru tad-tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u ifflaġellawh. Missierna li inti fis-smawit jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima dik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima dik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, orin inti jomna, għalik jisma taltana, Ġesu, li twilet għalina, rrit ikun iben tiegħek bħanna. O Ġesu tiegħi, għaffrinna d-nbitna, eħnisna minn nar tal-infern, hu il-ġener li kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Fit-tielet misteru tad-batija li kontemplaw meta Sidna Ġesu Kristu kien inkoronat bil-koruna tax-xewk. Missirna li jinti fis-smawit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u l-addaħalniex fi tiġrib, iżda ħilista mid-deni, amen. Snima dik Marija, bil-grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima dik Marija, bil-grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima dik Marija, bil-grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima dik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima dik Marija, bil-grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima dik Marija, bil-grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Slima amen. dik Marija, bil-grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima dik Marija, bil-grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima dik Marija, bil-grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Slima amen. dik Marija, bil-grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, orin inti jomna, għalik jisma it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina, rrid ikun iben tiegħek bħanna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nbitna, ħarisna minn nar tal-infern, u nġener l-ruħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Fir-raba misteru tad-batija nikkontemplaw meta Sidna Ġesu Kristu kien mobi bis-sarib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missirna li jinti fis-smawit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u l-addaħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima dik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima dik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima dik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri l-inti jomna, għalik jisma it-talb tagħna. Ġesu l-twiret għalina u rrid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nibitna, eħnisna minn nagħta l-infern. Ħun ġenna l-ruħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Fil-ħames misteru tal-batija nikkontemplaw meta Sidna Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħilisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlew, tama tana. Slim għalik lilek inajtu, għaliex aħna t-turufnati u li teba. Lilek titnedu, aħna wnibku, norfu, dan l-wit ta' dmuħ. Ejja, mela, avukata tana, daw għallejna, daw klajnejn tiegħek tal-ħnina. Orina, wara dan it-turufnament, l-inġesu frott imbirek tal-ġuftijek, u ħanina, u pija,
u ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missirna li jinti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnati, ikun li tritint kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Ammen. Litanija Lawretan. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu smana. Kristu ilqa it-talb tagħna. Kristu ilqa talb tagħna. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja tal-. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. L-iżjed safja. Itlob għalina. L-iżjed nadifa. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġel. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull fuq l-qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull fuħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Sant. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morta. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martiri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnista minnar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddis. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Għati l-inna għaddija tiegħek mulej Alla li tolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija. Dejjem verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikel Arkanġlu. San Mikel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażin u it-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla li tolbuk bil-ħerqa. Inti
l-aqwa fost tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Amen. Talba li San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Marti, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Messina, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Bizani, Itlob għalina. San Iljun il-Kbir, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li b'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal. Imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbirka kbira u Malla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza mokolata konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlog glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Uomo. Imbirek San Giuseppe Arus Kassissimu tagħha. Imbirek Alla, Franġli u l-qaddisin kollha tiegħu.